Mhux minnu li l-budget għall-isptarijiet nazzjonali se jonqos bi 15 miljun euro fil-budget 2025 kif irrapportat fuq l-ewwel faċċa tat-Times fil-ħarġa tagħha tal-erba'. It-Times irrapportat li f'dak li jidher bħala l-akbar daqqa s-servizzi tas-saħħa se jkun hemm 9 miljun euro inqas allokati għall-ispejjeż fl-amministrar tal-isptarijiet u 6 miljun euro inqas fix-xogħlijiet infrastrutturali. Minkejja dan One News infurmat li l-allokazzjoni ġdida ta' 15 miljun euro għas-sena d-dieħla li jidher li t-Times injorat tinsab taħt Malta Health Limited li bdiet tinkorpora lill-eks ħaddiema ta' Stewart Healthcare Limited. Tal-ispejjeż jinkludu il-pagi tagħhom u budget għal xogħlijiet li dawn iwettqu. Fil-verità jirriżulta kif joħroġ anke mill-estimi finanzjarji li l-budget għall-amministrazzjoni tal-isptarijiet nazzjonali se jiżdied fuq din is-sena u anke s-sena l-oħra. Stqarrija mill-Ministeru għas-Saħħa wkoll ikkonfermat dan fil-fatt ingħad li l-budget għas-saħħa s-sena d-dieħla ma naqas iżda żdied bi 11% għal iżjed minn biljun u 219 miljun euro. Dan jinkludi żieda fin-nefqa rikurrenti għall-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Ma dan hemm allokati wkoll 84 miljun euro minn fondi Ewropej għal xiri ta' apparat u sistemi ta' IT għas-saħħa fir-rigward tal-ispiża kapitali fuq l-Isptar ġdid ta' Għawdex. Il-Gvern innota li l-proġett jieħu numru ta' snin u dak li jidher fil-budget 2025 u l-allokazzjoni għall-ewwel sena. Intant One News it-tlieta wkoll żvela li waqt li l-Partit Nazzjonalista ilu itambar l-allegazzjoni l-poplu Malti u Awċi instaraq xi 400 miljun euro fil-konċessjoni lill gvern ta' atlet sptarijiet, l-estimi finanzjarji uffiċjali ippreżentati fid-diskors tal-budget jagħtu l-istampa kompletament l-oppost, anzi letteralment igidbu lill-esponenti tal-oppożizzjoni bl-argumenti tagħhom li kieku veru il-flus mogħtija lil Stewart ma kinux destinati għall-amministrazzjoni tal-isptarijiet, allura issa li twafqet l-istess konċessjoni, il-flus allokati mill-gvern kellhom joqsu. Bil-maqlub l-estimi finanzjarji juru li waqt li l-ispiża għall-isptarijiet sena ilu sakemm kienu qed imexxu Stewart kienet ta' 75 miljun euro, is-sena d-dieħla din titla' għal kważi 99 miljun euro. Jiġifieri żieda ta' 24 miljun euro f'sentej iddedikati għall-amministrazzjoni tal-isptarijiet nazzjonali bil-kontra ta' retorika ta' Bernard Grech u sħabu.